Il-gwerra fl-Ukrajna qed iġġib tbatija u mrar għal miljuni ta' nies li kellhom jaħarbu minn pajjiżhom u jsibu refuġju f'postijiet oħra minħabba li djar tagħhom qegħdin jinqerdu. Fil-kuntest tal-impatti kbar fuq dawn in-nies, nhar is-Sibt li ġej l-Arċidjoċesi ta' Malta permezz tal-Koperattiva Loop qed titlob l-għajnuna tal-poplu Malti kif qatt ta' parroċċi f'Malta se jiġbru affarijiet bażiċi u essenzjali li għandu bżonn bħalissa il-poplu Ukren. Dawn huma nies li telqu mill-post tal-gwerra u għadhom qegħdin jivvjaġġaw għal postijiet oħrajn. Ġifier dak li ħantuhom huwa issu xi ħaġa in between biex jistgħu jgħixu naqra ħajja aħjar. Qed inħarsu lejn ikel tat-trabi, qed inħarsu lejn ikel frott u ħaxix fil-bottijiet, ġifieri kollox preserved biex jista' jasal. Qed inħarsu lejn rechargeable batteries, qed inħarsu lejn ħabba il-mobiles u affarijiet hekk, qed inħarsu lejn thermal blankets, thermoses kbar, affarijiet ta' iġjena tan-nisa u tal-irġiel, toothpaste, mouthwashes, dawn huma l-affarijiet li qegħdin jitolbuna speċifikament u ma l-affarijiet li nixtiequ nibatulhom. Sina Buġejja komplit tajt li l-affarijiet jistgħu jitħallew f'diversi knies parrokjali bejn is-sija ta' wara nofsinhar u s-seba' ta' filgħaxija. Il-prodotti kollha li jinġabru se jintbagħtu l-Ukrajna f'container u jitqasmu minn Caritas Ukraine li fis-sitwazzjoni mwera ta' bħalissa qiegħda tgħin tfal, nisa u anzjani li qed jaħarbu mill-gwerra. Il-ġbir se jsir għada s-Sibt bejn is-sija u s-seba' u ħassir f'5 parroċċi. Il-5 parroċċi huma Marsa Skala, in-Naxxar, Pembroke, il-Qawra u l-Imqabba. Issa il-parroċċi oħrajn tal-madwar se jieħdu hemmhekk għax daw ishom depots fejn iġbru l-affarijiet. Kull min jixtieq jagħti daw l-affarijiet però ħanamel enfasi li affarijiet oħra mhux se jkunu aċċettati għaliex dawn huma eżattament il-bżonnijiet tagħhom. Se jinġabru hemmhekk, ħankunu qegħdin niġbru mill-parroċċi u noħduhom lejn l-università biex sa tard filgħaxija nkunu ġbarna kollox u nistgħu nagħlqu l-container li jkun jista' jitlaq.